toħroġ għal din l-elezzjoni? Mhux xfett li xirrid propja. Kollha tkellmu bis-sens u kollha bravi daw li tkellmu. Però jiena nixtieq li l-poplu Malti jerġa' jkun ferħan. Jiena bniedem li għext ħajti tista' tgħid imdejqa ħafna l-kemm indaħħaq ħafna u nibki ħafna. U kelli passat anke fid-droga u x'naf jien, u meta nibki jien nipprova ma ħallix in-nies jarawni. U l-problema hija li d-delizzju speċjalment tal-kaċċaturi qed jispiċċaw dejjem jattakkawhom. It-trakka qatt ma saret u kull min għandu delizzju qisu kriminali llum dejjem jattakkawhom. U sfortunatament kulħadd jispiċċa fil-biċċju ta' droga. Hija weġġa ta' kbira li hija x'naf kemm tlift nies b'dan il-vizzju, kważi spiċċajt waħdi. Bla ħbib ġifieri ħbib tal-qalb kollha mietu. L-emozzjoni daqsxejn ruħi skużawni. Għax bla leħen nispiċċa, ara kemm ngħajjed u hekk. U nixtieq li l-poplu jerġa' jkun ferħan u jerġa' l-poplu jieħu r-ruħ. In-nota hawnhekk kollha intelligenti, però kemm hawn min qed taraħ jitħaq u ferħan, inkluż l-istaff. Sirna poplu mdejjaq. Jiena rrid li l-poplu jerġa' jieħu r-ruħ. Irrilevanti kemm ikollok flus fil-but. Jiena l-flus fil-but kienu qatluni. Il-flus ma jagħmlux kontent. Jekk irrid jien naf naqla flus iktar mill-ikbar miljonarju inkluż il-politiċi u nispedahom kollha. Imma il-flus ma jtunix is-serħan tal-qalb. Jiena rrid impatti forsi għal ħażin li għamilt għax anke awtomatikament ma tajt fastidju ħadd meta bniedem jarak meqrut u mdejja qed iddejqu. Allora jena nipprova ndaħħaq, nipprova nferħ in-nies. U jekk jena forsi il-poplu tieni opportunità, jekk irritu, mhux jekk irid jiena, forsi jerġa' jibda jgħix mhux jeżisti. Mhux biex nikkritika xi ministru ieħor, mhux fl-aħħar tal-elezzjoni kulħadd jilaq isrum, skużawni kelma Maltija. U ta' parsi ħanamlek ferħan ħansalvalek il-kaċċa. ħantik il-valv, ħantik il-bozzos, ħantik il-ċek. M'intix ħadkun ferħan. Il-flus immorru jiġu, il-valv jitlaq, il-bozzos jinqataw. Meta tinqata il-bozza ta' ħajtek, darba tkun. Allora din naqra ħajja li għandek tkun eċ ta' mdejjaq u mdannat. Irrut li jkollok miljuni. Grazzi tal-li nitkellem. Għatnek konkludi x'wasalna fl-aħħar. Jiena iktar noqgħod fuq il-fatti kollha tkellmu però fizmin il-virus u mhux virus. Ħadd ma kien jitkellem dak iż-żmien, issa nqalgħu l-affarijiet u l-verità. Jien meta dik ta' xara pin-up kienet ta' tin-numri. Kulħadd jaf min hi. Jiena kont nafex minn ġottaġen kemm mitu ma mitux, għax ma kontx nemmen li hawn il-virus. Meta tliet Power Rangers tafu minn huma kien jieħdu r-ritratti minn mal-kaxxa. Jiena ma kontx naħsel idi, kont nasaq fit-trab. Ma ħadd l-ebda injection u ma ħadd l-ebda tilqima. Biex nieħu tilqima li tin il-gvern. Nerġa' mmur nittaqab bid-droga, għalmenu dik nafx fiha. U mhux ma naħsibx li ħanerġa'. Ma għal dawk il-familji li mitulhom. Metulhom bl-injection, metulhom bl-injection, dak ħadd ma jammettija, metulhom bl-injection, qatluhom bl-injection. Minnhom mietu qaqqas biss ħadu l-injezzjoni. Bl-injection, u jekk ma ħadux blik li fiha l-injection, bil-mod kif taqbuhom, qishom ħnies ebdew taqbuhom in-nies, bl-arja b'kollox, jiena jiġifieri injection. Ma ħaqhomx indemnity.